Kif nidħlu mid-daħla prinċipali tal-Belt Valletta u nduru lejn il-lemin, naraw mafkar ġdid. Mafkar li milux hemm snin. Dan il-mafkar modern qiegħed ifakkarna f'żewġ personaġġi ferm importanti fil-bini tal-Belt Valletta u fl-ewwel snin tal-ħidma tal-bennejja u periti f'dawk l-ewwel snin. Dan il-mafkar juri liż-żewġ protagonisti, żewġ periti li għalkemm ma kinux jafu lil xulxin minn qabel, iltaqgħu f'Malta wara s-sajf ta' meta seħħ l-assedju l-kbir. Bejniethom qablu f'dak li kellu x'jaqsam max-xogħol li kien hemm qudiemhom. Naraw lil dawn iż-żewġ periti f'dan il-mafkar jiddiskutu u jħarsu u jarblu l-pjanti tal-Belt Valletta. U min jaf kemm kellhom ħsibijiet u diskussjonijiet qabel ma ġew deċiżi ċertu proġetti. Francesco Laparelli mill-Belt ta' Cortona kien il-perit mibgħut mill-Papa ħalli jagħti l-għajnuna tiegħu lill-Ordni ta' San Ġwan. Kif kienu ilhom jixtiequ l-kavallieri, ridu jibnu belt ġdida, imdawra bis-swar fuq dik il-għolja li tifret iż-żewġ portijiet. Il-perit Laparelli jidher li kellu ideat ċari x'rid jagħmel. Tant li mill-ewwel beda jipprepara pjanti ta' kif kellha tinbena il-belt il-ġdida. Minħabba d-diskussjonijiet li bdew isiru fih dan l-ordni, Laparelli ħaħsieb li jagħtihom aktar minn idea waħda. Id-daqs tal-belt il-ġdida tidher li kienet approvata. Iżda kien hemm diversi diskussjonijiet kif id-dettalji kellhom jiżviluppaw. Fl-aħħar, wara diversi diskussjonijiet, kien sar qbil biex il-linji ta' swar jibdew jinbnew. B'hekk Laparelli beda jimmarka sew l-istess lok u bdew telgħin il-marki. Jassistuh f'dawn il-ħarġiet tiegħu fuq il-lant tax-xogħol kien hemm diversi Maltin illi kellhom jieħdu ħsieb li jkomplu x-xogħol wara t-tluq ta' Laparelli minn Malta. Iżda l-aktar persuna li kienet qiegħda tkun fiċ-ċentru tad-diskussjonijiet u involviment kien il-Malti Ġlormu Kassar. Kassar kien diġà jaħdem mal-Ordni ta' San Ġwan u kien ukoll weraq lubija tiegħu flimkien ma' ħafna oħrajn matul l-assedju l-kbir. Il-probabilità kienet li meta wieħed kien jara lil Laparelli fl-inħawi ta' fejn kienet qed tinbena l-belt il-ġdida, kien sejjer jara lil Kassar ma' ġenbu. Is-swar bdew telgħin. Ħaddiema jaqtaw il-ġebel mill-post fejn kellu jkun il-foss. Kif jinqata' l-ġebel, kienu jtellaw l-istess ġebel fuq il-post fejn kien immarkat ħalli jagħtu forma l-iswar hekk maħsuba minn Francesco Laparelli. B'hekk bdew jiffurmaw iswar ħoxnin, kbar u b'saħħithom. Il-ħidma kienet kontinwa. Eluf ta' ħaddiema jaħdmu biex minn art mingħajr bini partikulari kienu qed joħolqu belt ġdida. Fil-waqt li Laparelli kien il-moħħ wara l-bini tas-swar, Ġlormu Kassar ingħata l-inkarigu biex jibda jiddisinja il-bini tal-kavallieri. Jidher li l-ewwel snin ta' ħidma ta' Kassar f'dawn il-waqtiet kienet biex jara li d-disinji ta' Laparelli kienu qed ikunu mwettqa kif kien ippjanat. Fl-istess ħin kien qed ikun imqabbad ukoll biex jibda jibni id-diversi knejjes, palazzi u bini ieħor li jridu jibnu fil-belt il-ġdida. Wieħed jimmaġina li dakinhar ta' ċelebrazzjoni ta' tqejjid tal-ewwel ġebla nhar 28 ta' Marzu 1566 kemm Laparelli kif ukoll Kassar kienu preżenti. Il-ħidma tagħhom flimkien kellha tkompli għal numru ta' snin sakemm Laparelli telaq minn Malta u l-kumplament tax-xogħol spiċċa taħt ir-responsabbiltà tal-perit Malti Ġlormu Kassar.